assimt id-dokumenti tal-votazzjoni għall-elezzjoni tal-membri parlamentari Ewropej tal-24 ta' Mejju 2014. It-qassim bib-bib tad-dokumenti tal-votazzjoni qed isir mill-Pulizija u ser ikompli sejjer sal-ġimgħa 2 ta' Mejju 2014. Il-ħinijiet tat-qassim huwa mid-9 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar u jkompli mit-3 ta' wara nofsinhar sad-9 ta' filgħaxija. Importanti li f'kull residenza ikun hemm persuna adulta sabiex tkun tista' tirċievi id-dokumenti tal-votazzjoni.